Is-supretendent tas-saħħa pubblika Dr Charmaine Guaci qalet li fl-aħħar jiem ġiet irrappurtata rata ta' 93 każ ta' influwenza għal kull 1000 persuna. Hija fissret din ir-rata bħala waħda għolja meta mqabbel mal-medja ta' snin oħra. Qalet kif Malta l-qofol tal-istaġun tal-influwenza beda fil-bidu ta' Diċembru, ġimgħat qabel mistenni. Qegħdin naraw li 9 minn kull 100 persuna li jmur għand tabib għal kwalinkwa raġuni propju qiegħed ibati bl-influwenza. Din is-sitwazzjoni rajnija minn nofs Diċembru u għalhekk aħna qegħdin fil-pik. Qed nistennew li nibqgħu għaddejjem dil-pik għal numru ta' ġimgħat oħra. Infatti is-sena l-oħra rajna li l-influwenza bdiet nieżla lejn l-aħħar ta' frar. Dan irriżulta skont programm ta' monitoraġġ għall-influwenza li jsir mid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart b'kollaborazzjoni mat-tobba tal-familja f'pajjiżna. Dr Guaci qalet li l-istaġun tal-influwenza f'pajjiżna għad baqalu diversi ġimgħat u ħeġġet lil pubbliku biex jilqa' liha b'għad ta' prekawzjonijiet fosthom il-ħasil tal-idejn b'mod regolari. Għalhekk huwa importanti li dawk in-nies li jkunu ma jifilħux ma jmorrux xogħol jew inkella tfal ma jmorrux l-iskola sakemm huma jħossuhom tajbin. Importanti wkoll li nevitaw li nkunu ħafna nies f'daqqa waħda f'kamra waħda għaliex hemmhekk hemm iktar ċans li tinfirex. U meta persuna jkun ma jiflaħx, meta jagħtas jew jisol, importanti li juża tissues u t-tissues jintremew mill-ewwel. Stqarret li din is-sena jingħataw 16,000 tilqima aktar mis-sena l-oħra biex b'kollox jingħataw 90,677 tilqima. Hija sostniet li min għadu ma ħax it-tilqima għadu fiċ-ċans li jagħmel dan. Ikollok sola qawwija li ħafna drabi tkun produttiva u anke jitla d-deni. Il-prevenzjoni hija importanti. Għandna t-tilqima li għadha hemmhekk available, ġifieri hemmhekk ninkoraġġixxu iktar in-nies biex jibqgħu jieħdu din it-tilqima. Barra minn hekk ukoll huwa importanti li nevitaw li nferxu din il-marda.